U 31 proġett audiovisiv benefikaw minn kważi 3 miljun euro bejnietom mill-iskema tal-appoġġ għall-iskrin. F'konferenza tal-aħbarijiet, id-direttur tal-fondi fil-Kunsill Malti għall-Arti, Rita Falzon, qalet li dan l-investiment għandu lan li jagħti aktar support f'kull stadju lil dawn il-produzzjonijiet. Qalet ukoll li din is-sena il-Kunsill irċieva aktar minn 100 applikazzjoni għal din l-iskema. Il-proġetti magħżula jinkludu 6 ta' kitba l-iskrin, 12 il-proġett li huma fl-istadju li jiġu żviluppati, 4 films osra, 6 produzzjonijiet twal u 3 programmi kulturali oriġinali. Il-kap eżekuttiv tal-Kunsill Malti għall-Arti, Luke Dalli, qal li l-produzzjonijiet qed jingħataw dak li ħaqhom għax-xogħol diffiċli li jagħmlu. Irrimarka li fost il-proġetti li ntażlu din is-sena hemm rekord ta' stili differenti. Qiegħed ukoll nagħmel pledge li fis-snin li ġejjin l-Screen Support Fund se tibqa' tiżdied, issa maħna kienet 2 miljuni, dis-sena 3 u ovvjament se nibqa' naħdem sabiex nżidu dan l-ammont sabiex nagħtu iktar għajnuna finanzjarja lil dawn il-producers hekk bravi sabiex mhux biex inżommu l-produzzjonijiet ta' Malta imma nesportawhom. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Kultura Melkin Pola Ġus Galja qal li din iskema ta' finanzjament kruċjali sabiex dan is-settur lokali jibqa' ħaj. Innota wkoll li b'din l-inizjattiva twettqet weda elettorali oħra. Importanti ħafna li l-manifest inwettquh imma rridu mmorru lil hinn minn hemmhekk. Fil-fatt ukoll mal-Kunsill Nazzjonali għall-Art irridu naraw ukoll li nesponu b'mod sabiħ internazzjonalment lil dawn l-artisti ta' talent kbir li għandna b'mod lokali. L-iskema sa tibqa' miftuħa għall-applikazzjonijiet sa 18 ta' Novembru li ġej b'appoġġ għall produzzjonijiet biex jieħdu sehem fis-swieq u festivals barra mill-pajjiż.